Tnieda proġett pilota li se jara diversi attrazzjonijiet turistiċi fl-Imdina u l-Belt jiġi mamra b'installazzjonijiet li joffru esperjenza lit turisti li għandhom problemi fil-vista. F'dan il-proġett se jsiru 14 l-installazzjoni, 7 fl-Imdina u 7 oħra fil-Belt li se jgħinu persuni neqsin mid-dawl jifmu l-istorja marbuta mal-bini storiku f'pajjiżna b'żewġ modi li spjegatilna aktar dwarhom waħda mill-persuni li ħarġu bl-idea tal-proġett. L-ewwel ħaġa li huma jistgħu jħossu bidejhom kull disin li hemm f'dawn il-faċċati tal-binijiet storiċi. U barrek għandhom ir-rappreżentazzjoni għandhom l-ispjega fuq il-QR code biex hekk tgħinhom aħjar jivviżwalizzaw dak li huma jkunu qegħdin iħossu. Għal dan il-proġett pilota intażlu l-Imdina u l-Belt fid-dawl li dawn huma l-aktar żewġ postijiet popolari mat-turisti. Skont stariċ tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li sar fis-sena ta' qabel il-pandemija, 90% tat-turisti li ġew Malta żaru l-Belt u 70% marru l-Imdina. Is-Sindku tal-Imdina jemmen li dawn l-installazzjonijiet se jagħmlu differenza. Se jaħdmu żgur, ġifieri it is a very good initiative u kien importanti li saru. Is-Sindku tal-Belt innota kif minn dan il-proġett mhux se jgawdu biss it-turisti. Jiena nappella anke l-persuni nieqsa mid-dawl f'pajjiżna għax dan mhux proġett biss għat-turisti li jiġu f'pajjiżna, imma proġett ukoll għal Maltin u Lawċin li huma nieqsa mid-dawl li jixtiequ jkunu jafu aktar dwar il-bini storiku f'dal-każ anki fil-Belt Valletta. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja innutat kif dan il-proġett imur jitfit mal-Istrateġija Nazzjonali għal persuni b'diżabilità li tisħaq fuq l-aċċessibilità anki fit-turiżmu. Aċċessibilità mhux neċessarjament fiżika, imma pereżempju li persuni li jkunu neqsin mid-dawl ikollhom iċ-ċans li jgawdu xorta u jieħdu toma ta' dak li proġett post-turistiku, post-storiku ikun jagħti joffru. Allura nemmnu li dan il-proġett illi qed ikunu proġett pilota fl-Imdina u l-Belt Kapitali Valletta se jkun qiegħed jibda jagħmel din l-ewwel pass.